حية واحدة قلب الناس. ما كرت كومبليت ندور أكتر سبات يهدر جوا سان جوان لي هالكم هفنا منو موماتش كي كنين شورت واحدة يعطو رفوجيو ويسيرفو تابولمون أهدر في القلبة تاللوكاليتا. Awek huwa proġett ieħor li kien qalbi ħafna. Dak kienet area mitluqa u fi 2012 il-Kunsill iddeċida li jagħmlu maġġar taż-żabbuġ. Ġifieri din minn post mitluq u qajsor. Illum hawn fuq 300 siġra taż-żabbuġ imħawla fejn għandek numru ta' membri tal-komunità anki jaħżdu ż-żabbuġ huma. Huwa post ukoll ta' rekreazzjoni u fejn tista' tistrieħ. Qalb il-karozzi, jiġri hu rifugju għal dawk in-nies li jixtiequ jaqtgħu ftit mit-traffiku. Eżatt, u anke jattira l-għasafar, tisman, immaġina ġo s-siġar u ara kemm ħadu fi 12-il sena, jiġifieri sabiħ ukoll li tara illi inti m'għandek bżonn tul ta' snin biex tikkrea żoni ħodor. Aħna Kunsill ta' San Ġwan qabadna l-erja skolla li kien hemm u kull erja pruvajna niżviluppawha biex nagħmlu green area. Għax spazju miftuħa dik hija twemmin tagħna. Għalissa qegħdin fi ġnien Santa Margherita u għanna waħda minn tnejn guvi ġol lokal tagħna. Dawk huma għasafar caged, ġifieri huma ma jgħixux barra mill-gaġġa. Għandna persuna li hu tabib tal-għasafar juhu ħsiebhom. Qegħdin happy hemm ġew, fatt ikattru ħafna wkoll, ikattru ħafna. U jista' jiġi kulħadd igawdihom. Fatt jiġu ħafna tfal tal-iskola iżuru dawn l-avries. Aħna hawnhekk qegħdin f'ġnien Santa Margherita. Il-klin kemm ifuħ. Sabiħ. Aħna hawnhekk qegħdin biskus, da waħda mill-proġetti li għamilna riċenti li hija Pocket Garden. Post ieħor fejn kien mitluq, qajsor minn l-ħmieġ, u llum ġibnieh ġnien, fjuri, imma wkoll għamilna l-herbs. Il-ħwawar. U l-idea tagħha hija li nistidnu n-nies biex jieħdu ftit herbs aw ħafna u jikber, dak jikber. Għandek il-weraq tar-rant? Għandna r-rant. Għanna il-klin. Biex issajjar bih. Mela, u l-ideja hija li n-nies jagħmlu użu minnu stess. Eżatt. Imma għamilna bilanċ bej fjuri u bej il-ħwawar. U bej il-ħwawar. Laqqas temmen illi ġo post, lokalità illi hija passaġġuża l-ħafna nies u pjuttost residenzjali, għandek dawn l-ammonti kbar ta' Pocket Gardens. Aħna nemmnu li għandna nisfruttaw postijiet bħal daw fej nsebħuhom, nembilxjawhom u intuhom il-poplu lura biex daw jitgawdew minnhom. Jiġri daw huwa post m'hawnx bandli, daw huwa post fejn tiġi taqra xi ktieb, toqgħod tikkontempla l-ġurnata u hekk. Imma again biddilnieh minn post abbandunat, post li kien qajsor, post li kien mimleħ mieġ, għal post fejn tista' tiġi u tirrelaxja ftit hawnhekk fil-kumdita. Għalina bħala bnedmin u għall-insetti u għall-fjuri kollhom fejn jimirħu. Di eżempju kif hawn il-bniedem u l-natura għandu jgħix fil-kompatibilità. Nispiċċa ġo ġnien id-Dakkara, ġnien illi ġi attrazzat apposta biex jgħin innaħal ikattar u jdakkar. U ħana raw kif. Imma l-ewwel ħan niġbidkom titla attenzjoni għax dak li jkun forsi jgħid in-naħla qed nisimgħu ħafna
fuqa u kem importanti, ma nafu bizzejet fuqa, nafu illi innaħal jikontribwixxi għal 80% tal-ikel illi aħna niklu. Issa ħammu niltaqa' ma' Rodni li qiegħed f'dik il-parti magħluqa fejn hemm il-kaxxa tan-naħal u qed jindokra n-naħal. Ejja ħa naraw x'inhu jagħmel. X'qed jiġri f'dan il-ġnien? F'dan il-ġnien in-naħal qed jiġbor it-trab tad-dakra. Rodni! Bonġu! Bonġu! Nista' nidħol? Iva! Imma ħajdura lija n-naħal. Le, mhux ħajdura lejk. Dejjem qod kalma. Ħanoqgħod kalma. Oqgħod kalma. Importanti illi jekk iddur naħla għalik, ma toqgħodx ixxejjer idejk biss. Okej. Mela, ħanoqgħod naqraw għajdinna ftit x'għandek hemmhekk u x'kont qed tagħmel. Hawnhekk għandi farħ naħal illi rrikkomandat ma isem il-ġnien ġnien id-dakkar biex ikun jista' jdakkar il-post ukoll sewwa u l-inħawi tal-madwar. Ġejt nittawallu naqra ħanara kif inhu u kif mhux u l-andament tiegħu wara li kellna invażjoni tal-bal taż-żunżan biex naraw ukoll in-naħal kif inhu jirreaġixxi u ħa nipprova wkoll nagħmel farħ minnu. Ġifieri in-naħal apparti li dinja magħluqa imma hu joħroġ ikompli jdakkar u jerġa' jidħol. Ma tiġ nagħmlu bħalu noħorġu naqra nitkellmu ftit hawn barra. Mela le, donok qiegħda tibża. Le, mhux qed nibża, ma mhux armata bħalek. Rodni, x'in għamiltu dan il-ġnien? X'rajt illi anke jista' tkun idea tajba li jikkontribwixxi biex ikollna aktar żoni hekk f'Malta? Dal-ġnien naħseb huwa l-punto di partenza illi qegħdin nintroduċu ġo Malta għall-ewwel darba ġnien pollinizzat. Dal-ġnien naħseb jiena huwa anke serenità għal min ikun irid jiġi individwi jiġi jżuru, jaqra xi ktieb. Josserva n-natura ukoll, josserva n-naħal x'inhu jagħmel ukoll fil-post u dan kollu jirrilassa waqt li qed jara dawn l-affarijiet. U waqt li qegħdin nagħtu lura d-djar tan-naħal. Fis-sens ta' li qed ngħidilu hawnhekk il-pjanti huma bżonn jużi ħafna biex in-naħal ikompli jdakkar u jikkontribwixxi għall-biodiversità tagħna. L-ispazji naqsu matul is-snin nafu, ġifieri għandna bżonn nieħdu iktar inizjattivi biex nagħmlu. Indakru n-naħal u xejn. Il-pjanti u s-siġar naqsu drastikament. Jiena qafsa ta' qalb toħroġ li fejn ikun hemm xi żviluppatur irid jaqla xi ħarruba. Jew inkella tiġi toħroġ xi sejħa fejn l-eukaliptus trid tinqalam il-post għax l-eukaliptus jgħidu hija tal-kaċċatur. L-eukaliptus ma ninsewx illi fi żmien l-Ingliżi kienu jdawru l-postijiet tagħhom kollha biex jaħbu il-binjiet u anke mħabba n-naħal biex jidqkar minnha. Għax l-eukaliptus u l-ħarrub l-iktar ġiex speċi tal-aħħar tas-sena li joffru għasel tajjeb. Ġifieri Rodni, milli qed nifhemi illi kull lokalità tista' taqbad spazji bħal daw u titrasformhom biex anke tkompli tgħin lin-naħal li huwa tantu importanti. Mhux biss għan-naħla imma lina l-kol biex nieklu u jkollna l-biodiversità b'saħħitha. Jiena din mistoqsija li saqsejt naħseb jien nirrikkomanda wkoll ħafna kemm kunsilli lokali kif ukoll il-Gvern ċentrali biex nieħdu l-eżempju kif għamel il-Kunsill Lokali ta' San Juan kif ukoll il-Ministeru tal-Ambjent tibdil fil-klima u reġistrazzjoni tal-Port il-Kbir illi amalgamajna żewġ kemm ministeru kif ukoll kunsill lokali flimkien u jsiru aktar open spaces kif ukoll ġonna d-dakkara fejn nistgħu wkoll nagħmlu kaxxa naħal żgħira illi ma tellef il-ħadd imma tur importanza wkoll illi fejn tifel jew adult irid jiġi jara jew inkella nispjegawlu xi jkun qed jagħmel he is free that he can ask a question as well. Tajjeb. U jiena nista' ġifieri irrid ngħaddi dal-messaġġ ma taħsbux li kont qed nibża. Jiena ma jdejjaqni xejn u kif qed tgħid inti anke kieku qiegħed hawn u nara n-naħal nieħu pjaċir għaliex la darba tibqa' kalma mad-dawra tiegħu m'għandekx
periklu, però nixtieq illi nagħmel esperjenza xi darba wkoll ħalli nara kif jinferaq dan il-lasel. Bħala kooperattiva tan-naħal u lasel Malti kif ukoll mal-aqda trobbija tan-naħal u lasel Malti qed nistednu biex tiġi hawnhekk stess u iwa nuruk u inti tmiss bidejk ukoll kemm it-tilari kif ukoll tara n-naħal. U ejwa noforqu l-kaxxa tan-naħal biex nagħmlu farħiba. Tajjeb, imma din nagħmlu għal darb oħra, mhux bidejja bl-ingwanti naħseb u xejn. Tajjeb. Għal darb oħra. The local traveller would like to thank Visit Malta, Enemed, Project Green, Ministry for the Economy, Enterprise and Strategic Projects, Ministry for Inclusion and the Voluntary Sector. U jkun hemm ta' kull età li jagħmluh dan il-kamino. Iva, li żgħar età huwa tifel ta' sena u nofs fuq spallej missieru u l-ikbar li għandna mara li tqarreb 80 sena. Affarijiet ċina l-antika li. Missieru l-ibn u l-ispir. Il-materjal li għatta l-ġesum ta' kien tarbija.